Matul il-ġurnata tal-Erba' lejliet il-Jum Internazzjonali għal Persuni b'Diżabilità, iż-żagħżugħa Naomi Paġgazan għaddet ġurnata mal-Prim Ministru Robert Abela f'jum ieħor ta' ħidma. F'messaġġ fuq Facebook il-Prim Ministru qal kif fil-prattika qed nuru l-importanza għal persuni b'diżabilità jista' jkunu huma wkoll parti mit-teħid ta' deċiżjonijiet fuq livell nazzjonali. Ftit wara r-ritratt li ppubblika l-Prim Ministru Robert Abela ingħaqad f'kollegament telefoniku mal-istazzjon tar-radju 89.7 Bay. Fil-breakfast show tal-istazzjon il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-persuni b'diżabilità jistgħu jkollhom ir-rwol ċentrali f'pajjiżna. Fuq ton iżjed leġġer qal li ta' spiss isegwi li żewġ preżentaturi den jiltestaw l-Enja Spiteri waqt li jkun għaddej bejn pennu ieħor. Flimkien ma' Naomi se nkunu qegħdin inqattaw il-ġurnata flimkien Naomi għandha 19 sena u verament issa bdejna diskussjoni flimkien fil-karozza ta' tirrakkontali dwar ħajjita dwar x'tagħmel f'ħajjita verament impressjonat. Naomi flimkien mal-Prim Ministru nawguraw iċ-ċentru ta' negozju ġdid tal-Grupp AX fil-Mosta b'investiment ta' 6 miljun euro. Minn hemm il-Prim Ministru flimkien ma' Naomi komplaw il-ġurnata tagħhom fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ġewwa Kastilja. Hawnhekk il-Prim Ministru laqqa liż-żagħżugħa mal-ħaddiema f'Kastilja fejn rat miqrib ix-xogħol kbir li jsir kuljum. Aktar tard matul il-jum, Naomi Paġgazan flimkien mal-Prim Ministru ipparteċipat f'laqgħa mad-Deputat Prim Ministru u mal-Brigadir tal-Forzi Armati. Paġgazan attendit ukoll għal seduta parlamentari flimkien mal-Prim Ministru fejn matul is-seduta l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ix-xewqa taż-żagħżugħa. Ftit ilu saqsejta x'tixtieq u qalt li tixtieq taħdem. U r-risposta tiegħi kienet mhux tixtieq taħdem, jiena rridek taħdem u għandek dritt illi taħdem u Naomi x-xewqa tiegħek mista tibqa' iżjed xewqa, issa ħassir realtà. U fil-mument li tlesti l-istudji li qed tagħmel bħalissa trid tidħol fid-dinja tax-xogħol u għandek ħafna u ħafna xtati fid-dinja tax-xogħol. Fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż il-Prim Ministru laqgħu wkoll l-istedina ta' Naomi. Tajtni dan il-pjaċir li stajt inqatta' l-ġurnata miegħek, mhux se tkun biss l-ewwel waħda issa lqajt l-istedina li għamilt li ftit ilu wkoll biex inqatta' ġurnata miegħek fl-iskola fejn qiegħda tattendi bħalissa.